Il-Prim Ministru Robert Abela għadu għamel biss ġurnata sħiħa fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja iżda diġà beda jiddefendi lil membri parlamentari tiegħu li għandhom akkużi serji fil-konfront tagħhom. Tlieta minn dawn, Edward Cicluna, Chris Cardona u Konrad Mizzi, jinsabu taħt investigazzjoni kriminali dwar il-beħ tal-isptarijiet Maltin lil Vitals. Dan fil-waqt li l-ex Prim Ministru Joseph Muscat jinsab taħt skrutinju dwar ir-rigali li rċieva minn Jorgen Fenech fosthom arloġġ ta' valur ta' aktar minn 20,000 euro u set imbit ta' aktar minn 5,000 euro. Qed ikun investigat ukoll dwar is-safar kontinwu tiegħu fl-aħħar jiem fl-uffiċċju b'mod speċjali il-vjaġġ lejn Dubai. Minkejja dan Robert Abela u dieħel f'Kastilja l-erba' filgħodu spjega li jispiċċa bla grupp parlamentari jekk jieħu azzjoni fil-konfront ta' dawn kollha. Jien ma nistax għal kull darba li tidħol allegazzjoni nieħu deċiżjonijiet li naħtar jew ma naħtarx Ministru. Ma naħsibx se naqblu fuq dak il-punt għax niġu f'sitwazzjoni illi jekk issir allegazzjoni fuq 37 membru tal-grupp parlamentari nispiċċaw bla grupp parlamentari. Sadattant il-mexxej Laburista ħarab milli wieġeb dwar il-fatt li Keith Schembri reġa' kien live fuq il-linja ċellulari tiegħu ftit tal-ħin biss wara l-ġurament tiegħu bħala Prim Ministru. Min qal li tkellem ma' deputat tiegħi? Daħlu fl-istess ħin fuq tip ta' messenger li huwa segret. Minix informat li huwa hekk. Dan waqt li għamilha ċara li hu mhux se jikkomunika ma' Keith Schembri, l-ex Chief of Staff u ħabib ta' Joseph Muscat.